Id-deċiżjoni li jitnaqqsu l-ħinijiet tal-ivvjaġġar tal-Gozo Fast Ferry għajmet rabja kbira fost l-istudenti u l-ħaddiema Awċin illi ta' kuljum ikollhom jinżlu Malta għal raġuni ta' xogħol u biex ikomplu bl-istudji tagħhom. Dan hekk kif issa din il-kumpanija matul il-ġurnata se tkun qed toffri biss 9 vjaġġi, 5 li jitilqu mill-Imġar u 4 li jitilqu mill-Belt Valletta. Bl-ewwel vjaġġ jitlaq minn Għawdex fis-6 ta' filgħodu, it-tieni wieħed fis-7 u l-vjaġġ li jmiss imbagħad jitlaq fis-siegħa ta' wara nofsinhar. Dan ifisser li min jitlef il-vjaġġ tas-7 ikun irid jistenna 6 sigħat għal vjaġġ li jmiss. U l-istess problema teżisti wkoll mill-Belt Valletta hekk kif l-aħħar vjaġġ jitlaq fl-4:30, ħin illi ma tantx huwa komdu għal dawk il-ħaddiema illi jaħdmu sas-7 ta' filgħaxija u dawk l-istudenti li jispiċċaw tard mill-Università. Il-Kamra tan-Negozju għal Għawdex uriet iddiżappuntaħħa għall-iskeda maħruġa hekk kif din tmur kontra l-iskop oriġinali għala kien iddaħħal dan is-servizz, jiġifieri li tiżdied l-aċċessibilità bejn Malta u Għawdex. Is-servizz tal-Fast Ferry huwa essenzjali għall-Awċin kemm fuq livell soċjali kif ukoll ekonomiku għax jagħti għażla lil persuni biex filwaqt li joqogħdu Għawdex jaħdmu u jivvjaġġaw b'mod iktar faċli bejn iż-żewġ gżejjer. L-isqarrija tgħid li l-frekwenza u nuqqas ta' perjodu ta' avviż kif ġiet mibdura l-iskeda inaqqas il-fiduċja f'dan is-servizz. Il-Kamra tittama li diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-Kummissjoni Ewropea jiġu konklużi b'mod pożittiv mill-aktar fis possibbli. Min-naħa tagħha l-GUG ukoll esprimiet id-diżappunt tagħha għat-tibdil fil-ħin tal-iskeda e kif dan huwa naċċettabbli għax fix-xhur tas-sajf meta l-istudenti Awċin ma kellhomx lecturers, il-vjaġġi kienu ħafna iktar frekwenti. Saħqu li l-fatt li dan is-servizz se jkun b'xejn xorta waħda mhux se jkun qed jiffaċilita l-ħajja tal-Awċin peress li xorta waħda m'hemmx vjaġġi biżżejjed. Apparti dan il-GUG tefet ukoll dawl fuq il-problema tal-ħinijiet ta' tal-linja e kif dawn diversi drabi mhux qed iżommu mal-ħin skedat. Konsegwenza ta' dan numru kbir ta' studenti qed jispiċċaw jaslu tard għal-lezzjonijiet. Il-GUG saħqet li b'dak kollu l qed iseħħ huwa evidenti li l-leħen tal-istudenti ħaddiema u edukaturi Awċin mhux qed jasal hekk kif ma kienx hemm ebda titjib f'dan ir-rigward. U l-Assoċjazzjoni tal-ħaddiema Awċin li jaħdmu Malta qalt li minkejja li kienu mwiegħda servizz aħjar ta' aċċessibilità bejn iż-żewġ gżejjer, il-vjaġġi spiċċaw naqsu drastikament minflok żdiedu.